Jiena nitkellem ma' nies u jgħidulek isma' għax ma naffordjax, semmejtulek dal-għodu. Illum biex tuħu espresso m'għandekx miżerjament 3 euros. Doppju 253 ħaġet. M'għandekx miżerjament, ħafna nies. Jien tajtulek b'xejn għax vera. Thank you, u doppju tajtuli. Ħafna nies imorru jieħdu kafe. Mela għamel 3 euros times 5. All right, times 52 weeks. Okay. Miżerjament għandek xi 300 euro. Għandek iktar. All right. Inajjejt, issa minix qed nikkalkula. 520 700 euro. Mela. M'intix qed tarhom, għax meta inti ħriġ dak 3 euro mhumiex flus. Ma meta takkommolhom, right, huma flus. Infatti dan nsejħulu dell-latte effect, right? Mela, hekk jiena miflok mart nuħu dak il-kafe u ħallas 3 euro, ħadd termos miegħi u għamilt il-kafe, right? Mela jisibu 80 euro fix-xahar. Kemm għandna kull wieħed minna euro tiġri law, 2 euros tiġri hemm, għandna kkalkulawhomx għax m'intix qed tara. Xattara ħwis. Imma meta tibda tarhom u tajt isma' jiena kif nista'. Ġifieri affarijiet żgħar, you know. Waħda mill-affarijiet egol żgħar, mur ġa supermarket. Il-qalib fejnu? Fuq wara. Ekku. Apposta li. Żgur li apposta, you know. Ġifieri kif timmanage flusek. Il-ħalib u l-ħobs jitfgħu fuq wara. Wara, għax jafu li biex tgħaddi u sa tixtri affarijiet li m'għandek bżonn imma rajthom attractive u dawn l-affarijiet kollha. Ġifieri jiena nemmen li daqsxejn edukazzjoni finanzjarja kif timmaneġja flusek u daqsxejn attenzjoni issibu. Mela tlaqna.